Intom tafu li l-Vanġelu tal-lum huwa sfida kbira għal kull wieħed u kull waħda minna. Ma forsi tant imdorrijin nisimgħuh li jibqa' nieżel minn fuq il-qalb tagħna bħalma l-ilma jgħaddi jiġri minn fuq dar ta' papra. Aħna nagħmlu ħafna affarijiet matul il-ġurnata, mhux hekk nibdew minn filgħodu, dalgħodu qomtu, uħud minnkom bdew isajru jippreparaw għal nofsinhar għall-familja. Oħrajn bdew inatfu. Nagħmlu ħafna u ħafna affarijiet matul il-jum. Nieħdu ħsieb lill-uliedna, ngħinuhom fil-homework, nieħdu ħsieb in-neputijiet tagħna, morru għax-xogħol, nippruvaw nkunu fidili lejn ir-raġel jew lejn il-mara tagħna. U elf ħaġa oħra. Imma jekk aħna nieqfu nirriflettu ftit taħt dawn l-azzjonijiet kollha, taħt dan l-emil kollu li jimla l-ħajja tagħna, normalment ikun hemm prinċipju wieħed jew tnejn u mhux iżjed. Pereżempju, jien irid inkun fidejl lejn dak li wett fi żwieġ. Allura marbut ma' regola, marbut ma' liġi. Pereżempju, jiena nixtieq illi uliedi nieħu ħsieb it-tfal tagħhom, nixtieq li uliedi jirnexxu fi żwieġ u ma jgergrux, ma jilmentawx. U allura l-ħajja tiegħi kollha ddur ma' dan il-prinċipju jew prinċipju ieħor. Pereżempju, jista' jkun hemm il-prinċipju li jmexxini li jkun li nobdi l-kmandamenti ta' Alla. U għalija huma importanti daw. Prinċipju ieħor jista' jkun illi nuri faċċata sabiħa mal-oħrajn, ma' dawk li jarawni. Allura ħadd ma jista' jara xi teba' jew xi difett fija jew fil-familja tiegħi. Prinċipju ieħor jista' jkun illi nissodisfa l-bżonnijiet tiegħi, ix-xewqat tiegħi. Dak li jiena nixtieq, dak li jiena nħoss fil-fond ta' qalbi. U jekk aħna nirriflettu tassew, ikunu dan il-prinċipju jew tnejn li jmexxu l-emil ieħor kollu tal-ħajja tagħna. Issa Ġesu llum qiegħed jagħmlilna challenge kbira, sfida kbira. Għax qiegħed jgħidli li jekk għalija l-iktar ħaġa importanti kif nidher minn barra. Jekk għalija l-iktar ħaġa importanti li l-oħrajn japprovawni, li l-oħrajn ma jgergrux għalija, li l-oħrajn jaċċettawni kif jien. Jekk din l-iktar ħaġa importanti, Ġesu qiegħed jgħid isma' aqbad dan il-prinċipju. Ħaqelgħu minn ġo qalbek bidlu u minn floku poġġi l-imħabba. U din hija xi ħaġa kbira. Din hija xi ħaġa li qatt ma nieqfu nitħabtu biex nilħquha fil-ħajja tagħna. Jekk aħna rridu nkunu Kristjani dixxipli tas-sew, din hija struggle, hija ġlieda li tibda meta bejn wieħed u ieħor ikollna ftit sens, inkunu ftit konxji ta' dak li qed jiġri fina u tispiċċa mal-mewt. Id-diffikultà tkun meta aħna nikkuntentaw irwieħna bil-prinċipju li hemm fil-qalb tagħna. Jekk pereżempju għalija jien sodisfat li t-tfal tiegħi jagħmlu suċċess, u allura kollox idur ma' tfal tiegħi li jagħmlu suċċess, allura jien l-importanti li t-tfal tiegħi jagħmlu suċċess. U ma nagħmilx mistoqsijiet, ma nistaqsejx, imma tgħid dan hu l-aħjar prinċipju li jmexxi lil ħajti. U biex it-tfal tiegħi jagħmlu suċċess x'jiġri? Nonqos billi nħobbhom tassew. Għaliex? Għax jekk jien waħħalt f'moħħi diġà se jsiru l quddiem it-tfal tiegħi, jekk jien iddeċidejt il-futur tagħhom għalihom, iddeċidejtu jien, ifisser li jien m'iniex inħobbhom tassew. Jekk jien għalija l-iktar ħaġa importanti il-prestiġju, l-onur. Jien se jiġrili li ma nirrispettax u ma nħobbx lil ta' madwari biex nikseb l-onur jien. Saħansitra kultant nidħak bihom jew nitla minn fuq darhom biex nitla il fuq jien. U dawn nagħmluhom il-ħin kollu fil-ħajja tagħna. Il-ħin kollu mingħajr ma nindunaw. Ġesu illum meta jiġi mistoqsi li minhu il-kmandament il-kbir. U jiġi mistoqsi din il-mistoqsija biex jippruvaw daħluh f'xibka. Għax kienu jafu l-Lot li ma kien il-kmandament il-kbir. Li ma taħsbu li kien il-kmandament il-kbir għal-Lot?
Il-kmandament il-kbir tal-Lut kien dak il-kmandament li Alla wkoll obda. Li ma kien il-kmandament li Alla wkoll obda? Is-sibt. Fis-7 jum Alla strieħ. Dan kien il-kmandament il-kbir għall-poplu Ludi. Imma staqsew ilu din il-mistoqsija lil Ġesu, mhux għax kien min għal-jom li Ġesu ma jafix, imma għax Ġesu din il-liġi, dan il-kmandament ma kienx jobdih. Almenu skont il-kriterji tagħhom. Għaliex? Għax il-Lot kienu bħalna, anki huma ir-regola kienet l-iktar importanti. Anki huma il-prestiġju kien għal-jom l-iktar importanti. Anki huma il-poter kien għal-jom l-iktar importanti. Li jkunu jmexxu huma u mhux li jeħdilhom ir-riedni Ġesu. Huma l-motivazzjonijiet, ir-raġunijiet li għal-jom aħna wkoll wara 2000 sena għadna nitħabtu, nqumu filgħodu, mmorru għax-xogħol, nrabbu l-itfal tagħna. Kemm huwa attwali l-Vanġelu tal-lum. U Ġesu lili u lilek illum jgħidilna isma' il-kmandament il-kbir u jikkwota d-Deuteronomju kapitlu 6. San Mark jibda meta jirrakkonta din il-ġrajja jibda l-kwotazzjoni ftit qabel ma jibdija San Mattew. Forsi iktar preċiż San Mark. San Mattew aktar xli jikkupja lil San Mark. U forsi minħabba l-esiġenza tal-komunità tiegħu l-ewwel biċċa ma kellux bżonna qabiża. Imma San Mark jibda propju il-kwotazzjoni tiegħu minn ktieb tad-Deuteronomju bil-kelma isma' xema Iżrael, isma' Iżrael. Dan hu l-ewwel kmandament, dan hu l-kmandament il-kbir. Isma' Iżrael. Il-mulej Alla tiegħek u wieħed. Ħobb mela, imbagħad ħobb mela lil mulej Alla tiegħek, imbagħad jaqbad minn fejn beda l-Vanġelu tal-lum. Imma dawk iż-żewġ kelmiet tal-introduzzjoni ta' San Mark huma fundamentali. Isma' Iżrael. X'se jisma' Iżrael? Iżrael tal-lum, jien u int, x'se nisemgħu? Forsi dak li semet Sant Ursula. X'aħna obbligati nisimgħu? X'inhu l-ewwel kmandament? Anzi dak li jiġi qabel l-ewwel kmandament. Isma' l-imħabba ta' Alla lik. Isma' lil Alla jgħidlek inħobbok. F'dik il-kelma xema Iżrael, isma' Iżrael, il-poplu Ludi kull darba li kien jitloba fil-għodu u fl-għaxija u dawk l-iktar żelanti kien jitolbuha wkoll qabel ma jorqdu bil-lejl. Kien jiftakar il-poplu ta' Iżrael meta jisma' dik il-kelma xema Iżrael, kien jiftakar fil-ġid kollu li Alla għamel miegħu matul l-istorja. Il-mulej Jahwe u dak li mexa miegħek, li ħarġek mill-Eġittu, li għaddik mid-deżert, il-mulej li ħabbek. U forsi dan jiġi l-ewwel, jiġi qabel l-ewwel kmandament. Forsi għandna bżonnu ħafna iktar qabel ma nibdew inħobbu. Qabel ma nippruvaw naqbdu l-prinċipju li hemm imexxi l-emil tagħna fil-qalb tagħna u naqalgħuh u nitfgħuh barra u npoġġu minn floku l-prinċipju tal-imħabba. Forsi qabel għandna bżonn tal-ħelsien, tas-salvazzjoni li tiġi propju mis-smieħ ta' din il-kelma. Inħobbok. Inħobbok. Alla tagħna jħobbna. U jħobbna qabel ma aħna naġixxu, qabel ma aħna nagħmlu. Inneħħuha minn moħħna l-idea li aħna nagħmlu xi ħaġa, immorru l-Knisja nitolbu, naqdu dmirna, nobdu l-kmandament biex Alla jħobbna. Għax hi idea żbaljata, jew almenu mhix sħiħa, mhix kompleta. Alla jħobbna qabel dan kollu. L-emil tajjeb tagħna, l-qudiesa li nagħmlu kull nhar ta' Ħadd, il-fedeltà tagħna lejn ir-raġel jew lejn il-mara tagħna, il-fedeltà tagħna fil-qadi tagħna ta' dmirijietna fuq ix-xogħol huma biss risposta għal Alla li jħobbna. Jekk Alla jħobbni daqshekk, jien kif ma nħobbux lura. Bħalma tiġik spontanja li tħobb lil min iħobbok. U allura l-ewwel qabel kollox iridu nisemgħu il-kelma ta' Alla li jħobbna. U hija din l-imħabba ta' Alla li jimbagħttejna dan il-prinċipju tal-imħabba tal-agape, imħabba l-lesta li tagħti lilha nfisha, isir iċ-ċentru tal-ħajja tagħna u jkun il-molla li tibbotta l-emil kollu, wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-oħra, l-emil kollu ta' ħajjitna. Ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu. Aħna kultant ngħidu imma Alla daqshekk egoist, Alla u daqshekk narċiżist,
Alla u daqshekk egoċentriku li ridna fissati fuqu, mu veru xejn. Mu veru xejn. Aħna nħobbu lill-Alla bħala risposta tal-imħabba kbira li hu għandu għalina u nħobbu lill-Alla biex l-imħabba ta' bejnietna tkun ta' veru, tkun ordnata. Alla ma jinteressax li aħna niffissaw fuqu, niffangaw fuqu fuq l-imħabba lejh, ma jimpurtax minn dan. Alla mhux egoċentriku, tantu hekk li Ġesu fil-Vanġelu. Meta jagħtina l-kmandament il-ġdejt jgħidilna dan hu l-kmandament il-ġdejt jiena nagħtikom, ħobbu lil xulxejn. Ma jgħidilniex ħobbu lill-Alla. Ħobbu lil xulxejn. Bħalma ħabbejtkom jien, ħobbu lil xulxejn. U għandu raġun Ġesu, għandu raġun għax ħafna drabi aħna ngerfxu u nħawdu l-imħabba lejn Alla mal-poter. Mal-poter. Inħobbu biex jagħtini poter. Imma Alla tagħna mhux hekk. Alla tagħna wis differenti minn kif nimmaġinawh. U allura t-tieni kmandament, ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Imma tħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek jekk inti tħobb lill-Alla b'qalbek kollha, bruħek kollha u b'moħħok kollu, qalbek kollha. Qalbek kollha. Il-qalb fl-Iskrittura hija ċ-ċentru tal-personalità, iċ-ċentru tad-deċiżjonijiet, mhix tant marbuta mal-emozzjonijiet bħalma marbuta fil-mentalità tagħna l-qalb, tħoss il-qalb. Imma l-ewwel qabel kollox il-qalb fl-Iskrittura fil-mentalità semitika hija ċ-ċentru tal-għażliet tad-deċiżjonijiet. U allura aħna msejħin biex inħobbu lill-Alla bil-qalb tagħna, biċ-ċentru tal-għażliet tagħna. Għaliex? Għax Alla lilek hekk iħobbok, Alla lili hekk iħobbni. L-għażliet kollha li jagħmel huma għażliet kollha għall-imħabba tiegħi, għall-ġid tiegħi, għall-aħjar tiegħi. L-għażliet tiegħu kollha. Saħansitra l-għażla li jagħtini lill-istess ibnu. Bruħek kollha. Il-kelma ruħ hija sinonima mal-qawwa, mal-enerġija, mal-emil. Inħobbu lill-Alla bl-emil tagħna. U għaw jiġi dak li bdejna bih. L-emil tagħna ta' matul il-ġurnata, dak li ser nagħmlu issa wara li nitilqu minn hawn. Inkomplu nirranġaw id-dar, insajru nieħdu ħsieb it-tfal, ix-xogħol kollu li għandna. Bir-ruħ tagħna, bl-emil tagħna, inħobbu lill-Alla bl-emil tagħna. U bl-intelliġenza tagħna, bil-moħħ tagħna. Ma nistgħux inħobbu lill-Alla mingħajr intelliġenza, mingħajr moħħ. Ma nistgħux inħobbu lill-Alla flama. Tħobb lill-Alla bl-intelliġenza jfisser tara fis-sabiħ, tara fit-tajjeb, illi jagħtik li jagħtina kontinwament fil-ħajja. U allura rridu nħobbu l-proxmu tagħna bħalna nfusna. It-tieni kmandament jixbaħ il-tal-ewwel, kważi m'hemmx differenza bejn tal-ewwel u tat-tieni. San Ġwan mod ċar jgħidilna kif tista' tgħid li tħobb lill-Alla li ma tarax jekk ma tħobbx lil ħuk li tara. M'hemmx differenza bejniethom. Anzi, meta Don Milani, assejs Taljan li kien ġie mibgħut kważi b'kastik mill-isqof tiegħu fraħa l-imbiegħed Barbjana, għax kien assejs rivoluzzjonarju, kien assejs li verament kien profeta, kien jaħseb fil-futur. Għalih li bniedem kien l-ewwel qabel kollox. Meta kien qiegħed fuq is-sodda tal-mewt, żgħir, b'tumur. Idur lejn Alla u jgħidlu mulej, jgħidlu inti taf li l-nies tiegħek ħabbejthom iktar mill ħabbejt lilek. Forsi aħna niskandalizzaw ruħna kemm sabiħa. Lin-nies tiegħek ħabbejthom iktar mill ħabbejt lilek. Imbagħad jkompli. Imma jien naf li inti m'intix se tintilef fuq dawn il-ħmerijiet intu tagħmel il-kont. Kemm sabiħa. Mhux se tintilef fuq dawn il-ħmerijiet. Jekk inti jom u missier u tara persuna oħra tħobb lil-libnek jew lil-bintek, mhux se tieħu għalik għax ma jħobbx lilek iktar milli lil-bintek jew lil-libnek, anzi tieħu pjaċir. U hekk il-missier, anzi ħafna iktar minn hekk il-missier tagħna tas-sema. Mhux se jinfixel, jekk aħna nħobbux lilu direttament jew le. Basta nħobbu b'serjetà lill-proxmu tagħna. Bħalna nfusna. X'jiġifieri bħalek innifsek? Tittaċċetta lilek innifsek kif int biex tħobb lil ħadd ieħor tas-sew. U hawnhekk hemm ġlieda oħra. Jekk biex inħobbu lill-Alla għedna hija ġlieda struggle, anke din hija struggle oħra. Biex naċċetta l-istorja tiegħi, naċċetta d-djufiet tiegħi, naċċetta dak li ġrali fil-ħajja, naċċetta dak li għaddej minnu. Kieku jkolli naqbad u nikteb l-istorja tiegħi jien fuq karta.
l-istorja ta' ħajti, bit-tajjeb u l-ħażin. Hekk imbagħad naqbadha miegħi u nannaqa' miegħi din l-istorja u ngħid dan jien irrid naċċetta lili nnifsi. Dan huwa l-ewwel pass biex jiena nħobb tassew il-proxmu tiegħi. Jekk ma jkollix stima vera tiegħi nnifsi, vera imma mhux supervja. Mhux supervja. Jekk ma jkollix stima vera tiegħi nnifsi, jien ma nistax nistma' tassew, inħobb tassew lil ta' ma' ġenbi. Anzi, nispiċċa biex inħobbu biex nużah. Inħobbok biex tagħtini xi ħaġa. Allura dan il-Vanġelu tal-lum antik għandu fuq 2000 sena. Madu ġdejt jisu ħobża ħirġa mill-forn issa tqarmeċ u tfaqqa għaliex. Għax huwa għalik u għalija. U l-istess rivoluzzjoni li qajjem fin-nies li semgħuh dakinhar, l-istess rivoluzzjoni qajjem fija f'kull wieħed u f'kull waħda minnha. U forsi dak li qed niċċelebraw illum. Mara li din ir-rivoluzzjoni Santursla u sħaba din ir-rivoluzzjoni ħallita ssir fil-qalb tagħha. Jalla bl-interċessjoni ta' din il-qaddisa patruna tagħna. Aħna wkoll almenu inħallu dan il-Vanġelu iwaqqana fid-dubju.